تحكي قبل على اليوم. U f'dinja li hawn min għandu ħafna flus u hawn min m'għandu xejn kemm jaqlaħaw jikola, hawn aħna ta' shooter u jekk għandek xi ħaġa interessanti ibatilna jew hawnhekk fuq l-email jew hawnhekk fuq il-WhatsApp. Għaliex qed titkellem hekk, kajk, issa qed tgħid it-talba ta' l-ikel, tiftakar nagħtu l-ikel il-min għandu jew min m'għandux. Ma naħsibx qiegħda Mhux eżatt, għaliex jekk għandek bżonn tnaxxil-1000 euro fix-xahar, tista' tmur l-assistent ta' Gene Simmons. Jien m'għandix bżonnhom. Min għandu bżonnhom? U Gene Simmons min imma. Inta tidaj dan huwa. U rrid 12,000 tal-inqodlu assistent. U waqafni hemmhekk, ma ġibniex iktar minn dik id-diska xi tikli tisma' iktar għax ma nafiċna. Għajfiċna, jien taf xnejdlu bejn tal-kiss u x-tal-kiss da jiġi. Kiss my ass. Ikkompetilu bil-sienek. Għalix, ma għandu sinu kbir. Għandu sinu. Missi l-kamera. Issa, għenu f'unajdu l-kmerijiet, għax għadna madna xejta sugu u mur. Fej. Mur. Mur sal-melliħa. Għanżira l-melliħa. Inti bess. Ninsab il-melliħa ċentru tal-Active Aging u kif qed taraw warajja għandi da diċċor mażażaħ lesti biex jalmuni il-line dancing. Tlaqna. Mer, kemm ilek tagħmel il-line dancing? 3 snin. Zira barra li ma nistax naqbad kaptu għadni. Ibdejja. Niġi. Dor, jinkwetawk daw. Disciplina, trid ikollok id-disciplina. Ma jinkwetawniex. Lim waħda li ktar tinkwetak? Le. Di għaw. Tider imqarba int, ċismek? Carmen, Karm, nistan sa' sikka mandek żmien. 91. Jela, ħanan, eksabi. Da, miskin, ikollu jisfem ma dawk in-nisa tfirruċjati l-emmem. Kif tmur imma? Mhux ħażin, ta' tajjeb ħafna. Għax ixtoq tinkwidhom. Taqsija. Ma xi tik pjaċir fih. Oh, bax. Għax ma nistax toqgħod parla. Għax tintilef. Le, ma nħobb soqgħod imparla ħin kollu. Tisfel. Nħobb nitkellem, imma nħobb kollox. Naqra minn kollox. Nigrazzja ħafna l-klab u l-sid u l-kap tal-klab, Kristin, minnu hi qed tagħmel ħafna u ħafna activity. U kemm ħadtu pjaċir bija, u kemm komplejtu magħna. Morna inkomplu nduru t-toroq u ngħidu frażijiet ovvji u banali. Il-ħafna drabi ġelu n-nies jibqgħu jew perplessi jew jiddaw. Ħanna naraw daqsxejn. Qed taħdem! Bala. Qed taħdem. Mela. Qed jaħdem. Inti x'qed tagħmel? Bħala saħ, nagħlmu. Talmu. Imma qed jaħdem. Aktar minni jaħdem dak. Fimni, ma tax tidher li tqattal blat intejja. You have a bike? Yes, I have a bike. Qed taħdem ġbej? Mux ovvju ħej, mux iġu għax-xogħol aħna. Qed taħdem? Mala. Qed taħdem? Ejwa. Skur! Mela niskarta jew. Sieħbi! Qed taħdem? Ejja, right. Jaħdem ukoll. Qed taħdem? Ħafna? Ejja. Jaħdem. Qed taħdem? Ejwa, badi. Ħafna? Ħafna, non-stop. U dak kien shooter tal-lum għamlu l-eżerċizzju li tajdu affarijiet bla sens. Morru fuq il-mħar eżempju taħsel il-platti u r-raġel u jgħidulu qed taħsel il-platti? Mela, jiena wasalt lura. Mill-melliħa. Narawkom ħadd. Spiċċajna. Għalli ġejt.